Il-Qorti Kostituzzjonali preseduta mill-Prim Imħallef Silvio Camilleri ma laqgħetx l-appell tas-Sindku tar-Rabat Għawdex biex tinbidel il-Maġistrat li qed tisma' l-kawża ta' libell li fetaħ kontra l-eks Ministru Għawdex Anton Refalo. Dan b'rabta ma' kummenti li għadda dwar is-Sindku Samuel Azzopardi li nstabħat li saq xurban. Samuel Azzopardi ma rridx li din il-kawża tinstema' mill-Maġistrat Joanne Vella Cuschieri għaliex fl-modi kienet kandidata għal Partit Laburista. Il-Qorti tal-Maġistrati u l-Qorti Kostituzzjonali kienu diġà ċaħdu din it-talba, iżda Samuel Azzopardi permezz tal-avukati tiegħu fosthom id-Deputat Nazzjonalista Joanne Azzopardi appella mid-deċiżjoni. Fid-deċiżjoni tagħha l-Qorti Kostituzzjonali magħmula wkoll mill-Imħallef Ġannino Caruana De Majo u l-Imħallef Noel Cuschieri qalet li l-Qorti ma sabet l-ebda prova li mqarta tixtifhem li l-Maġistrat żammet xi rabta jew relazzjoni mal-Partit Laburista. Żiedet li rabta li kellha l-Maġistrat qabel il-ħatra ma tagħtix lok għal xi tħassib oġġettiv dwar l-imparzjalità tagħha. Il-Qorti fakret li s-soċjetà Maltija hija dik li hi. Qalet li f'kull każ se jiġu riskontrati dawk il-kawżi b'xejra ftit jew wisq politika li se jiġu assenjati lil ġudikanti li jkunu esprimew il-fema politika tagħhom fil-passat qabel ma nħattru fil-kariga. Sostniet li sakemm dawn il-femiet ma jibqgħux jingħadu u diment li jiġi identifikat distak ċar bejn il-femiet u rwol tal-ġudikant, fin-nuqqas ta' provi hija l-fema ta' din il-qorti li f'dawn iċ-ċirkostanzi il-perċezzjoni oġġettiva ta' imparzjalità tibqa' intatta. Il-qorti ċaħdet ukoll it-talba ta' Azzopardi dwar iż-żmien u qalet li huwa immaterjali kemm ikun għadda żmien bejn il-femiet espressi u l-ħatra tal-persuna bħala ġudikant. Fid-dawl ta' dan, il-Qorti konfermat is-sentenza appellata bl-ispejjeż kontra Azzopardi.